Id-daqqa fuq Għawdex kaġun ta' din il-pandemija ser tkun akbar mill-effett fuq Malta. Dan minħabba li nofs il-prodott gross domestiku f'Għawdex jiddependi direttament mit-turiżmu. Waqt la oħra li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mal-Kamra tal-Kummerċ Awċija ġew diskussi il-punti l-aktar li qed jinkwetaw lil-Lawċin brabta mal-pandemija tal-COVID-19. Preżenti għal din id-diskussjoni fuq pjattaforma online kien hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt, kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex. Waqt il-laqgħa ġie propost li għandu jkun hemm pakkett finanzjarju mill-banek li jinkludi moratorji, tnaqqis fl-interessi u inċentivi oħra. Xi ħaġa oħra li qed tinkwieta lil-Lawċin hija s-sitwazzjoni ta' Għawdex wara li tgħaddi din il-pandemija. Fil-fatt ġie spjegat kif għandhom jiġu introdotti inċentivi dwar l-ambjent, l-artijiet ODZ u anke inċentivi għal żvilupp sostenibbli fil-Gżira Awċija. Adrian Delija insista li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkun qrib in-negozji sabiex jifhem l-isfidi u l-ħtiġijiet tagħhom, dan bilan li l-Partit Nazzjonalista joħroġ bi proposti għal bżonnijiet tagħhom.